jekk San Ġwan fit-tieni qari li smajna qalilna illi min iħobb u min jagħti ħajtu u diġà irxu xtat. Anki jekk għadu m'għaddiex mill-mewt tal-ħajja, min iħobb u jagħti ħajtu f'din id-dinja diġà qiegħed jgħix il-ħajja tal-imqajmin tal-irxu xtati. Jekk għalhekk San Ġwan fit-tieni qari li smajna, żgur li dan li qal San Ġwan jgħod għal-ħuna Dummanwel. Dummanwel mhux issa daħal fil-ħajja ta' dejjem, mhux wara li miet daħal fil-ħajja ta' dejjem. Imma ilu ħafna jgħix din il-ħajja ta' Alla, ilu ħafna jgħix din il-ħajja tal-irxu xtati, il-ħajja tal-imqajmejn, għax il-ħajja tal-imqajmejn tikkonsisti f'meta aħna nħobbu tassew lil xulxejn kif għallimna Ġesu. San Pawl fl-ittra tiegħu lil Korintin jgħidilna li l-imħabba tibqa', l-imħabba ma tmut qatt. L-imħabba tibqa' wara l-bniedem, imma l-imħabba meta l-bniedem jgħixha f'ħajtu tagħti ċans lill-bniedem, tagħti ċans lilek, lil kull wieħed u kull waħda minna biex ngħixu diġà bħalli kieku għaddejna mill-mewt tal-ħajja. Kien naħseb illi l-lejla ta' min jiċċelebra, ta' min nagħmlu festa u festa vera, festa lill-imħabba, festa lill-bniedem illi naħseb li kollha kemm aħna naqblu ħadd mhu se jipprotesta, naħseb li kollha kemm aħna nistgħu ngħidu b'sempliċità imma b'sens kbir ta' verità u ġustizzja lejn Dummanwel illi llum qegħdin niċċelebraw bniedem li kien benefattur, li kien mhux biss qassis tajjeb, li kien mhux biss qassis qaddejs, qassis li jħobb, imma kien benefattur ta' għawdex. Kien nħoss li verament naħseb li wiċċna minn quddiem u b'ferħ kbir u b'sens ta' ratti l-ħajr lejn Dummanwel nistgħu ngħidu li qegħdin niċċelebraw il-ħajja ta' dejjem ta' benefattur kbir ta' għawdex. Għadna kif smajna l-Vanġelu sabiħ tas-Sammaritan it-tajjeb illi tant kien iħobb Dummanwel u forsi kien il-Vanġelu li mexxih f'ħajtu. U jiena ngħidilkom illi Dummanwel mhux biss jgħixu dan il-Vanġelu imma mar lilin minnu. Fil-Vanġelu s-Sammaritan jiltaqa' ma' xi ħadd fit-triq b'kombinazzjoni. Dummanwel ma kienx jiltaqa' ma' dawk li huma fil-bżonn b'kombinazzjoni, imma kien ifittixhom. Dummanwel kien bħal Ġesu meta daħal fid-dar ta' omm il-mara ta' Pietru għax kien jaf li kienet marida, kien jaf li ma tiflaħx u mar ifittixha biex jagħtiha il-fejqan tiegħu. Dummanwel bħal Ġesu illi jaf illi hemm it-tifla ta' Ġajru li għandha l-bżonn tal-preżenza tiegħu u jidħol fid-dar ta' Ġajru u jqajjem lit-tifla ta' Ġajru. Dummanwel bħal Ġesu li jiltaqa' ma' Zakkew igorru jgerger fuq is-siġra minħabba l-problemi u d-diffikultajiet li kellu, minħabba slalib tal-ħajja li forsi kellu fil-familja tiegħu. U Ġesu jitlob lil Zakkew illum irid niġi noqgħod għandek. U Dummanwel kien dan it-tejp, illum irid niġi noqgħod għandek. Hekk xwieċ sabiħ tal-Knisja, xwieċ sabiħ tas-saċerdot, Dummanwel għex f'ħajtu, Dummanwel ta' xhieda tiegħu. Naħseb li m'għandux bżonn li nkomplu ngħidu x'għamel Dummanwel. Naħseb li hemm bżonn il-lejla li nitolbu lil Alla biex dan l-ispirtu li mliħ bih, l-ispirtu tiegħu, l-ispirtu ta' Ġesu li kien daqshekk qawwi f'Dummanwel fil-karità, fl-imħabba, fl-attenzjoni lejn il-batut. Nixxerjaw naqsmu ftit ukoll aħna minnu. Hekk naħseb illi din iċ-ċelebrazzjoni trid tkun propju xhieda u Vanġelu aħbar tajba min-naħa ta' Dummanwel illi fiżikament m'għadux magħna, illi imma għadu magħna fl-ispirtu tiegħu fl-opri tiegħu. Trid tkun din iċ-ċelebrazzjoni bħala aħbar tajba lina l-koll biex nitħeġġu fl-imħabba u fil-karità, biex nitħeġġu biex ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn f'dinja li kull ma jmur aktar ma jgħaddi żmien qiegħda ssir egoista. F'dinja li fiha kulħadd ħsiebu biss fih innifsu fil-bżonnijiet tiegħu, f'dak li hu tiegħu, f'dak li għandu x'jaqsam miegħu. Ejw nitolbuh lil mulej il-lejla f'din iċ-ċelebrazzjoni kemm aħna s-saċerdoti għandna mudell f'Dummanwel bħal f'ħafna oħrajn li taw ħajjithom li jagħtu ħajjithom għall bnedmejn. Dummanwel kien bniedem tal-bnedmejn, kien saċerdot qalb il-bnedmejn,
saċerdot li jħabbat il-bibin ta' djar, jidħol fi djar, jidħol fil-problemi tan-nies. Il-kol kemm aħna għadna niftakru l-omeliji tiegħu mimlijin eżempji ta' kuntatti, mimlijin eżempji ta' ġrajiet, eżempji konkreti, prattiċi ta' nies li ltaqgħu miegħu u billi ltaqgħu miegħu ltaqgħu wkoll mal-persuna ta' Ġesu. Hekk ejjew eżis ħuti saċerdoti, jien l-ewwel wieħed. Ejjew il-kol kemm aħna llejla, il-kol kemm aħna li tolbu l-Ispirtu talla illi kien daqshekk qawwi f'dan il-bniedem biex ikun fina wkoll, biex aħna wkoll nieħdu sehem minn din l-imħabba ġeneruża, minn din l-imħabba bla limiti, minn din l-imħabba bla ejja, hekk sal-aħħar ġranet ta' ħajtu, sal-aħħar momenti ta' ħajtu. Il-problema ma kienitx hu innifsu jew id-diffikultajiet li għaddej minnhom. Il-problema kienet l-opri ta' karità, kif huma sejrejn, kif inhu sejra l-arka, kif inhu sejjer dak, kif inhu sejjer l-ieħor. Dik id-diffikultà tiegħu kienet, dik il-problema tiegħu kienet. Il-problema tiegħu kienet dejjem l-ieħor l-oħrajn. Ejjew nitolbu lill-Alla biex jagħtina lilna wkoll saċerdoti din il-ġenerożità, din l-attenzjoni għall-ieħor. Dak li jgħid il-Vanġelu għas-Sammaritan, dawk iż-żewġ kelmiet raħ u tħassru, raħ u fetaħ qalbu ħalli jħalli l-batut li l-ieħor jidħol fil-qalb tiegħu biex imbagħad isiru l-mirakli. Fil-qalb tagħna meta nilqgħu n-nies isiru l-mirakli. Fil-qalb tagħna meta nilqgħu l-problemi, d-diffikultajiet, diġà jibda l-fejqan. Ejjew nitolbuh lil mulej bl-interċessjoni ta' Dum Manuel dan is-saċerdot, dan il-benefattur fil-Knisja Uċija. Biex aħna l-ewwel qabel kollox ikollna dan l-Ispirtu tiegħu, mew nitolbu wkoll għalina l-koll li b'xi mod messejna miegħu, li b'xi mod nafu min kien Dum Manuel u l-mod ta' kif kien iħobb u l-mod ta' kif kien jaħdem. Li tħobb, li taħdem, li tfittex il-batut u tgħinu, mhux biss xogħol ħidma li jagħmel is-saċerdot, imma li aħna msejħin nagħmlu l-koll kemm aħna. U li l-qraba tiegħu għamlu sal-aħħar momenti ta' ħajtu. Nixtieq nirringrazzjakom għal dak kollu li għamiltu miegħu matul is-snejn li baqa' ġewwa u permettuli inrod ħajru koll il-Fader Efi illi kull nhar ta' ħadd għal dawn l-aħħar 4 snin kien imur jikkonċelebra miegħu kull nhar ta' ħadd. Hekk jalla dawn l-eżempji ta' mħabba kemm għalina s-saċerdot kif ukoll għalikom il-lajċi jenuna f'din iċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu llejla bil-qawwa tal-Ispirtu talla biex tikber fina l-imħabba, mod speċjali l-imħabba lejn il-batut. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-sliem.